Nemmen li bil-parteċipazzjoni ta' kulħadd hawn ġew u hemm barra. Dan il-partit għandu fih il-kapaċità li jħares il-qudiem. U nkunu aħna mill-ġdid il-promoturi ta' dak in-nifs ġdid li jkun jista' jwieġeb b'mod pożittiv, konkret u serju għal din l-istess karba. Fl-ewwel indirizz tiegħu fil-Kunsill Ġenerali bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Berġi-Kalaxxone qal li meta jħares madwaru fih dan il-partit jara ħiliet kbar, esperjenzi u ideat differenti li għandhom potenzjal tassew kbir. Dan kollu għandu jagħtina l-kuraġġ u d-determinazzjoni li nwasslu lil dan il-partit biex ikun mill-ġdid l-awtur prinċipali tal-politika f'dawn Malta u Għawdex tagħna ħbieb. Dan kollu nistgħu nagħmluh, dan kollu għandna nagħmluh. U dan kollu jiena nemmen illi ċertament nistgħu nwasslu biex inwettquh għal pajjiżna, għal ġenerazzjonijiet tal-lum u ta' għada. Elix Berġi-Kalaxxone qal li aktar ma jgħaddi żmien qed tikber dejjem iktar il-karba li pajjiżna spiċċa ma jinarafx fejn sar qisu xejn mhu xejn, ambjent dejjem iktar vittma tal-kostruzzjoni. Żgħażagħ li f'pajjiżna mhux qed jaraw futur sabiħ. Nies li qed jaqtaw qalbhom mill-klassi politika ta' pajjiżna. Għalhekk saħaq li spiċċa żmien ta' teatrini u wasal iż-żmien li f'pajjiżna jkun hawn iktar serjetà u dedikazzjoni. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill Ġenerali Markent Nisammut qal li ħadd mu jifhem fejn qed iwassalna il-metodu politiku li qed jimbotta il-Gvern tal-Labor. Politika fejn l-istituzzjonijiet qed ifallu fuq kull livell. L-istituzzjonijiet li fallew lil Bernice Kassar, li fallew lil dawk il-vittmi li daħlu l-ħabs biex jirriformaw ruhom, iżda minflok spiċċaw tilfu ħajjithom. U għazit jgħid kif is-sistema fallit tifla ta' 4 snin li kienet fuq l-adba ta' pajjiżna tokkrob bilanċ u minflok pajjiżna ħallija tmut. Sistema li fallitna wkoll fil-kostruzzjoni. Prim Ministru li ma jridx jaħtar inkjesta pubblika fil-każ ta' Jean Paul Sofija. Dawn il-vittmi kollha li semmejt dawn il-ħajjiet huma l-prezz li qed inħallsu għas-sistema politika tal-Labor. Il-prezz tal-abbuż tal-poter tal-Labor huwa d-demm u l-ħajjiet tan-nies. Markent Nisammut tkellem ukoll dwar is-settur tal-enerġija ta' pajjiżna bi gvern li spiċċa jwaħħal fl-interkonnekta minħabba tuħ ta' dawn li pajjiżna esperjenza fl-aħħar jiem. Il-pjan brillanti tal-enerġija li kienu tawna Ċorrad Bizzi u Mirjam Dalli ifisser li meta jkun il-maltemp bħalma kien f'dawn il-ġranet, it-tanker tal-commissions li jantraw f'Marsa Xlott ikollu jinqala minn postu nitfu power station u nofs ħalli u nkollna nserħu biss fuq l-interconnector u il-mardli l-antiki li kien għamel Gvern Nazzjonalista fid-disajnijiet. Tawna sistema li wara li tant ftaħru biha taħdem fil-bnazzi biss. Quddiem dan kollu Markent Nisammut qal li huwa importanti li terġa' tinbena fiduċja fil-politika Maltija b'sistema tajba li tipproteġi lil kulħadd u kulħadd ikollu kwalità ta' ħajja aħjar.